Qed ikomplu l-attivitajiet fl-okkażjoni tal-205 anniversarju mit-twaqqif tal-Korp tal-Pulizija fost l-oħrajn fil-kappella taċ-Ċimiterju tal-Addolorata il-ħadd saret qudiesa biex jitfakru l-membri tal-Korp li ħallew din id-dinja. Matul il-qudiesa ċelebrant silet il-messaġġ li għadu stampat fuq il-qabar fejn hemm mitfuna il-membri tal-Korp li f'ħajjithom raw li jwensu u jħarsu l-ħutom Maltin u issa qed jistrieħu għad-dell tas-salib. U fakkar fl-impenn li l-Pulizija jagħtu bris il-pajjiż iżda fuq kollox bris iċ-ċittadin onest. Innota kif matul il-qadi ta' dmirijietom il-membri tal-Korp saħansitra lesti jiriskjaw ħajjithom biex jaraw li l-ġustizzja ssir. Fit-tmiem il-quddiesa l-ogħla uffiċjali tal-Korp u l-Ministeru tal-Internu s-Sigurtà Nazzjonali Michael Farrugia għedu kuruni tal-fjuri fuq il-qabar fejn hemm mitfuna l-membri tal-Korp. Sa dan it-tant l-attivitajiet għal dan l-anniversarju se jkomplu 2 filgħaxija b'kunċert mużikali mill-banda tal-Pulizija fi Pjazza Mifsud Bonnici f'Marsa Scala. Hemm se titella wkoll wirja mill-Precision Drill Team u mis-sezzjoni tal-klieb flimkien ma' sessjoni ta' informazzjoni dwar is-sejħiet ta' reklutaġġ kurrenti. It-tfal preżenti se jkollhom ukoll l-opportunità jirħbu fuq iż-żwiemel tal-kavallerija u fuq il-muturi tas-sezzjoni ta' traffiku. Dan fil-waqt li jkunu jistgħu jitkellmu għal xi ħin mal-membri tal-Korp.